Ix-xandar sportiv Teddy Borg tilef il-ġlieda mal-marda tal-kanċer fl-età ta' 78 sena. Teddy jibqa' magħruf għall-involviment fix-xena tal-Ibburdjar u grazzi għalih dan l-isport kiber fil-popolarità. Sa minn età żgħira kien involut ukoll f'diversi dixxilpini sportivi, fosthom il-futbol u tlielaq tal-muturi. Teddy Borg kien ġurnalist attiv u fuq kollox strumentali biex l-istazzjon 1 bena taqsima sports b'saħħitha. Tkellimna ma' Marku Tajjar li tul is-snin u propju f'dawn il-jiem ħadem ħafna flimkien ma' Teddy. Direttur attiv ħafna, ċermen tar-regatta nazzjonali fejn ħadem bisħieħ biex din ir-regatta tkompli tikber. U anke kellu pjanijiet għall-futur, pjanijiet li aħna beħsibna nkomplu. Għalilna li l-mewt tiegħu kienet mistennija. Kif jiftakar l-aħħar momenti tiegħu? Konna nafu x'kien se jkun id-destin ta' Teddy, però Teddy anke minn hemmhekk għallimna għax baqa' jitkellem fuq l-isport, naf li konet nitkellmu mal-eċċellenza tagħha Mari Luis Coleiro li ħanamlu attività kbira dwar l-isport li hu kienet jorganizza, kunet jaħdem fiha u baqa' jaħdem fiha anke meta kien ibati fis-sodda tal-mewt. U xi tlifna bil-mewt ta' Teddy? Teddy ħajkun immissjat mhux biss minni personali għax dik hija ħaġa ovvja, però mill-pubbliku sportiv Malti għax tilef atleta, tilef promotur, tilef ġurnalist, wara kollox tilef ukoll raġel kbir. Għal snin twal Albert Marshall ukoll kien ferm viċin ta' Teddy. Irrakkontalna dwar l-aħħar darba li raħ. Kellimni kif qed ngħidlek b'mod ċar ħafna, luċidu ħafna u kważi b'mod filosofiku dwar il-mewt. U allura jiena ħriġt bistu u kont naf li se tkun l-aħħar darba. Iddeskriva l-mewt ta' Teddy b'dan il-mod. Teddy miet mewta sportiva. Teddy miet bil-ħsieb li il-mewt għandha tittieħed bħala mhux divertita, imma bħala vjaġġ li fih innifsu wkoll jista' jissarraf f'termini sportivi fis-sens li maħniex sejrin għal vjaġġ ikraħ imma l-vjaġġ sabiħ. Grazzi Teddy.